Is-sistema edukattiva ta' Malta hi waħda problematika, hemm bżonn isir xi ħaġa qabel ikun tard wisq. Dan is-sentiment ġie espress minn għalliema tal-iskola primarja f'post fuq il-midja soċjali hekk kif hi kellha titfa' reżenja bħala għalliema minħabba d-diffikultajiet moħbin li qed jesperjenzaw ta' kuljum l-għalliema fl-iskejjel Maltin. Xanies l-għalliema laqasmet din l-esperjenza tagħha fuq il-profili tagħha online esprimiet id-diffikultà kbira li għaddit minnha meta ħadet din id-deċiżjoni jibsa li bidlet il-ħajjitha. Fil-video li tefat fuq TikTok spjegat kif l-għalliema Maltin jgħaddu minn diffikultajiet moħbijin e kif is-sistema edukattiva f'Malta hi waħda problematika għaliex il-paga ta' kull xahar ma tirriflettix ix-xogħol kollu li jagħmlu, inkluż il-ħlas li jagħmlu minn butom għal riżorsi meħtieġa fil-klassi u l-preparamenti li jsiru wara l-ħin tax-xogħol. Jaqalet ukoll kif il-kundizzjonijiet tal-għalliema mhumiex xierqa dan minkejja li l-Gvern ilu snin sħaħ jgħid l-oppost. Fil-filmat mill-aktar emozzjonanti li ppubblikat, Xani spjegat kemm kienet deċiżjoni diffiċli li titlaq mill-professjoni tagħha għaliex kellha dedikazzjoni kbira lejn ix-xogħol tagħha bħala għalliema, dan mhux biss minħabba snin ta' studju li għamlet biex laħqet edukatriċi, iżda minħabba l-istudenti li għalmet għal dawn l-aħħar 6 snin li kienet f'din il-kariga. Intant wara li ħarġet din l-istorja kienu bosta dawk li kkummentaw kif hemm għalliema oħra li fl-aħħar jimtelqu mill-professjoni. Din ir-realtà li sfortunatament qed naffaċċjaw b'mod regolari spjega persuna f'wieħed mill-kummenti filwaqt li xi ħadd ieħor kiteb li hemm bżonn jitjiebu l-kundizzjonijiet u l-pagi tal-edukaturi.